Irġajt qed nirrekordja filmat ieħor, video ieħor, xi ġimgħat ilu għamilt video dwar kif għandna nkunu sidin responsabbli fejn jidħlu l-klip u l-qtates u xtaqt nagħmel wieħed apposta għal min għandu żwiemel. Kif għandna nkunu sidin responsabbli ta' żwiemel, nafu kemm jiġu abbandunati żwiemel ukoll apparti klip u qtates u annimali oħra, iżda żwiemel ukoll u grazzi għall-RMJ Horse Rescue dan huwa santwarju li jiddependi mill-donazzjonijiet tagħkom, jiġifieri idħlu fil-paġna RMJ araw kif tistgħu tgħinu għax iż-żwiemel li jiġu rrifjutati minn ħafna sidin għal ċertu raġunijiet differenti dawn ħafna drabi meta jkun hemm post jispiċċaw l-RMJ. Issa f'dan il-video clip qasir xtaqt insemmi punti fil-qosor, però ma dan il-video se taraw ukoll links fejn intkom għandkom aċċess għal aktar informazzjoni dwar pereżempju passaport għax kull żiemel li jitwilet Malta jew żiemel li jiġi importat minn barra ovvjament għandu bżonn passaport. Hawnhekk għandkom link ukoll għal aktar informazzjoni u għal min għandu żwiemel smu għamlu share miegħu. Iż-żwiemel kif għandna nkunu sidin responsabbli. Għandhom ikollhom aċċess għall-ilma kontinwament dejjem speċjalment f'dawn il-ġranet tas-sajf, għall-ikel, għall-del u anke għall-post għall-eżerċizzju. Importanti li noħorġuhom regolari regolarment għall-eżerċizzju, però l-ilma importanti jekk intom ħrixtu wkoll iż-żimel tagħkom għax-xogħol fit-toroq tagħna. Oqdu attenti mill-pipes tal-ilma fejn hemm l-aċċess għall-ilma għax ħafna drabi jkun jaħraq minħabba is-sħana tax-xemx. Is-sidin ta' żwiemel huma mħeġġa biex ikomplu jitgħallmu dwar iż-żwiemel tagħhom qatt ma nitgħallmu, qatt ma nafu biżejjed dwar l-annimali qatt. Jien personalment dwar il-klip u l-qtates qatt ma naf biżejjed u mingħand min nitgħallem, mingħand il-veterinarji, ħadd ħlief il-veterinarji. Importanti li tagħmlu l-istess fejn jidħlu żwiemel, speċjalment jekk għandkom tingħata anzi tagħtu kura li żwiemel tagħkom kura ġifieri medika. Importanti li tieħdu l-parir tal-veterinarju biss. Importanti anke fejn jidħlu annimali oħra, aħna mandurux għand dilettanti tal-klip u qtates jew nisimgħu dwar każijiet oħra iżda inċemplu li l-veterinarju tagħna personali u nieħdu l-parir tiegħu, importanti ħafna. Dejjem dawn il-veterinarji ikunu nies kwalifikati apposta biex jieħdu ħsieb iż-żwiemel tagħkom. Importanti wkoll forsi kemm għandna kemm il-drabi għandna nżuru il-veterinarju, speċjalment fejn jidħlu żwiemel meta nċemplu ovvjament il-veterinarju għax fil-każ ta' żwiemel jiġu għandkom il-veterinarji. Importanti li ma nħallux għall-aħħar jekk taraw xi bidla fl-imġiba ta' żwiemel tagħkom ċemplu l-veterinarju għaż-żwiemel immedjatament. Importanti ngħidu li kull sitt xhur jew tmien xhur jiċċekjawhom sninhom innala fiex waslet hemmhekk bejn tliet u erba' ġimgħat għandha tiċċekkja u tinbidel innala. Importanti wkoll li hemm liġijiet, anzi hemm leġislazzjoni li wkoll sen nemes ma' dan il-filmat li għandha tiġi rrispettata u hemm leġislazzjoni u se naqra li tispeċifika it-toroq li żwiemel u s-sit għandu juża u hemm ukoll ħinijiet apposta importanti li jiġu rrispettati. F'dawn il-links se taqraw ukoll il-ħinijiet. Importanti ngħidu wkoll li iż-żwiemel tal-karozzini mhux suppost qegħdin fuq it-toroq tagħna bejn l-ewwel tal-Lulju, l-ewwel tal-Lulju u l-wieħed u 30 ta' Wissu bejn is-sija u l-erba'. Iġifieri bejn is-sija u l-erba' mill-ewwel ta' Lulju sa 31 ta' Wissu m'għandniex naraw karozzini żwiemel tal-karozzini żwiemel fit-toroq tagħna, m'għandniex naraw. U jekk taraw, jekk joġobkom ħudu n-number plate u jekk intom m'intomx qed issuqu u tistgħu tieħdu ritratt, importanti li tirrapportaw lil 1717, iġifieri ċemplu immedjatament u irrapportaw lil 1717. Nirrispettaw il-liġijiet importanti u nħarsu lejn iż-żwiemel tagħna.
Jekk inti m'intix konvint li ż-żiemel li qed tara fit-triq mhux miżmum tajjeb ir-rapport għal darb oħra permezz tan-number plate u l-inħawi fejn rajtu ċempel 1717. Xtaqt ukoll manżomx fit-tul, però importanti ħafna li fl-aħħar nett l-iktar ħaġa importanti li aħna bħala sewwi għax għandna nagħmlu li nżommu għajnejna miftuħin, li nagħtu priorità lil dawk li għaddejjin bi żwiemel b'mod speċjali lil tal-karozzini. Jekk aħna daqshekk inħossu għaż żwiemel, tuhom id-dritta, għajnuhom, jiġifieri tafsuhomx bil-karozzi waħsbu, jekk intom se taraw il-karozzin minn wara, aħsbu naqra li hemm żiemel quddiem il-karozzin mhux mill-ewwel tippruvaw taqalgħu il-karozzin u tersqu lej iż-żiemel. Importanti ħafna li nuru rispett fit-toroq tagħna, rispett b'mod speċjali f'dan il-każ jekk huwa video dwar iż-żwiemel u kif għandna nkunu sidin responsabbli fejn jidħlu żwiemel, nuru rispett ukoll fit-toroq tagħna. Se nerġa' nsemmi l-RMJ għax dan huwa santwarju li jilqa fih ħafna żwiemel abbandonati mingħajr id-donazzjoni tagħkom l-RMJ ma jkunx jista' jkompli bil-ħidma tiegħu. U għalhekk nistiedinkom tafsu xejr, tkellmu lil dawk kollha li għandhom iż-żwiemel u nkomplu nħobbuhom u nirrispettaw iż-żwiemel u għal aktar dettalji għax hemm ħafna iktar punti importanti qafsu fuq il-links li jiena se nafas, anzi se naqsam magħkom permezz ta' dan il-video. Grazzi ħafna talli issegwu din il-video klip, qafsu xejr. Grazzi.